Pajjiżna se jesperjenza xokk sostanzjali fl-ekonomija din is-sena kawża tal-effetti ekonomiċi li ġabet magħha il-pandemija tal-coronavirus. Iżda jekk is-sitwazzjoni tirriżolvi ruħha fit-tieni nofs ta' din is-sena, pajjiżna jerġa' jaqbad it-triq tal-prosperità fl-2021. Dan fil-waqt li qed ikompli jsaħħaħ u jtejjeb fuq ir-rakkomandazzjonijiet li saru lil pajjiżna fis-snin li għaddew. Dan joħroġ mill-Programm Nazzjonali ta' Riforma li rapporta l-progress li qed isir rigward l-implementazzjoni ta' rakkomandazzjonijiet speċifiċi u l-miri nazzjonali stabiliti mill-Unjoni Ewropea għas-sena 2020. Dan ir-rapport juri l-progress li pajjiżna għamel fi diversi rakkomandazzjonijiet speċifiċi, fosthom it-tisih tas-sistema tal-pensjonijiet kif ukoll estensjoni tal-benefiċċju li jinqata' gradwalment għal dawk li jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Isemmi wkoll miżuri li diġà ġew implementati, bħal bidla fil-mod ta' ħatra tal-Korp tal-Pulizija u l-progress li sar biex tissaħħaħ il-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus u l-finanzjar tat-terrorizmu kif ukoll dwar l-evażjoni tat-taxxa. Fil-preżentazzjoni il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li l-ekonomija se tiġkien b'5.4% din is-sena qabel ma tirkupra tkabbir sostanzjali ta' 3.9% s-sena d-dieħla. It-tkabbir fl-impjiegi se jinżel bi 3.3%, iżda se jiġi kumpensat kważi kompletament is-sena d-dieħla, meta stmat li dan jerġa' jitla bi 3.2%. Ir-rata tal-qatt is-sena d-dieħla se tkun ta' 4.4% meta mqabbla ma' 5.9% din is-sena. Dan ser wassal biex pajjiżna jkollu fost l-aħjar prestazzjonijiet f'din il-kriżi mill-pajjiżi kollha Ewropej. Il-Ministru Cicluna sostna li l-miżuri li kabru l-ekonomija fl-aħħar snin ħolqu biżejjed spazju biex id-dejn jikber b'mod sostenibbli fl-istess waqt li tkun salvagwardjata l-ekonomija. Dan se jwassal biex il-Gvern ikun jista' jagħmel kull miżura li jkun hemm bżonn. Il-budget li aħna gawdejna minnhom dawn l-aħħar 7-8 snin ħasbu għal xi eventwalità kera li ma konniex nafu li li ġiet issa li hemm bżonn huwa li naraw li l-familji Maltin u Għawċin ma jweġġawx. U allura l-Gvern lest li jagħmel kollox, sew lilhom u sew lil postijiet tax-xogħol tagħhom. Il-Ministru għad-Dialogu Soċjali Carmelo Abela semma li s-settur bankarju huwa importanti mhux biss f'dan il-perjodu iżda anki wara li tgħaddi l-pandemija għaliex il-kumpaniji jirrikorru għand il-banek. Għandna miri fejn qed nilħquhom u sejrin tajjeb fihom, għandna miri oħrajn li rridu naħdmu ftit aktar biex inkunu nistgħu nilħquhom b'mod tajjeb. U dak huwa r-rwol tal-Gvern fl-aħħar mill-aħħar. U allura nħarsu l-qudiem li nkomplu naħdmu ma' sħab soċjali kollha u ma' soċjetà ċivili kollha biex naturalment il-miri ta' pajjiżna nkunu nistgħu nilħquhom b'suċċess. Intant waqt il-konferenza l-Gvern ħabbar estensjoni tal-iskema ta' differiment tat-taxxa sal-aħħar ta' Ġunju. Dan fil-waqt li l-Gvern qed jaħdem fuq pjan ta' 9 xhur biex jgħin negozji li għandhom bżonn għajnuna biex jirkupraw. Dawn il-miżuri mħabbra sabu l-appoġġ tal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji.